Fl-aħħar 3 xhur tal-2014 il-beħ mill-industrija tas-servizzi żdied bi 3.6% li jfisser l-ogħla żieda fi kważi sentejn. Skont statistika uffiċjali fost l-aktar li raw titjib kien hemm il-ħwienet. Fil-fatt fir-raba' kwart tal-2014 il-beħ żied b'5.1% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. L-istess statistika turi li l-beħ bl-ingrossa magħruf bħala Wholesale u li finalment imur għand il-ħwienet żied b'7.6% fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet. Dawn il-figuri jindikaw li l-ħwienet qed jixtru ħafna aktar li hija konferma ta' aktar beħ u li juri li l-ħwienet mhumiex ilaħħqu mal-attività billi jużaw il-ħażniet li għandhom. L-istatistika turi wkoll kif l-impjiegi fiż-żewġ setturi żdiedu kontinwament f'dawn l-aħħar 15-il xahar. Minn barra żieda fil-ħaddiema jidher li kien hemm ukoll żieda fl-ammont ta' sigħat li jaħdmu. Il-Gvern laqa dawn ir-riżultati pożittivi u tenna li dawn jikkonfermaw ir-riżultat tal-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ottimiżmu tal-kumpaniji f'dan is-settur. Il-Gvern fisser kif dan huwa wkoll grazzi tal-effett ta' miżuri li qed jittieħdu b'tnaqqis fit-tariffi ta' dawl u l-ilma u traħħis fil-fjuwil. Fl-istess waqt tenna li huwa impenjat li jkompli jgħin lil dan is-settur biex ikabbar aktar il-ġid nazzjonali.